Wara l-attakk minn Teres Komodini Kakija u minn tar-Repubblika li talbu biex Adrian Delija tqaċċat mill-Partit Nazzjonalista, l-eks kap nazzjonalista mar fuq stazzjon privat u tkellem fuq it-tradiment. Quddiem nies tiegħu li anke rreżenjaw mill-Partit Nazzjonalista bħal Andre Grech li qal li ma jiflaħx jibqa' f'partit fejn tirrenja l-mibeda, Adrian Delija saħaq li hemm il-weġat. L-weġa ma tistax tarmiha u mhux għax bniedem jitlef Kif sar? imma xi it-tradiment. Il-ġimgħa l-oħra Komodini Kakija attakkat lil Delija minħabba l-eżami li Adrian Delija għamel fil-qorti lill-editur tal-Avin Malta brabta mal-libel li fetaħ kontra dan l-istess sit minħabba rapport li Delija kien f'kuntatt dirett ma' Jorgen Fenech wara li sar magħruf li Fenech huwa s-sit tal-kumpanija 17 Black. Teres Komodini Kakija qalet kif dak li jagħmel Adrian Delija li s-sit li fuq għatemm il-kontroll enormi tal-istrateġista ta' Bernard Grech Chris Perigin kien surreali u sejħitlu wkoll bħala poor taste. Fl-aħħar jiem il-Partit Nazzjonalista qal is-saga bejn Komodini Kakija u Delija ikas magħluq wara li l-President tal-Kunsill Ġenerali Mark Antony Sammut qal li l-kap tkellem maż-żewġ naħat madankollu Moa News Adrian Delija ikkonferma li l-affarijiet saru fuq telefon u dak mhux l-aħjar mod li bih Bernard Grech seta' jipprova jagħlaq is-sitwazzjoni. Jiena fuq it-telefon ma tantx inħobb nagħmel konklużjonijiet għax affarijiet fuq it-telefon ma naħsibx li huwa l-aħjar mod. Quddiem weġġat li semma Delija issa fuq televiżjoni ta' Repubblika kienu ħarġu juru sodisfazzjon tagħhom għar riżenja ta' Andre Grech minn Kunsillier Nazzjonalista u mill-Partit Nazzjonalista. Good riddance kiteb ta' Repubblika għal kunsillier issa indipendenti fuq ħal-Balzan. Għala il-bib warajk u wara ta' żarda tiġi lura żied jgħid ta' Repubblika lil dak li baqa' dejjem wara Adrian Delija.